Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jikkonferma għall-ewwel darba li huwa minnu li l-kumpanija Trafigura involuta fil-każ tal-lotu tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta ingħatat kuntratt ieħor fil-jiem li għaddew minn din il-korporazzjoni. Fl-istess ħin il-Prim Ministru qal li huwa għadu maħa l-ebda azzjoni dwar dan loti ta' kuntratt ġdid. Fl-attivitajiet pubbliċi li indirizza fl-aħħar jiem, Lorenz Gonzi evita milli jitkellem dwar dan l-iskandlu tal-commissions fil-beħ taż-żejt l-Ena Malta, dan minkejja il-ħafna mistoqsijiet li qed iqumu dwar dan il-każ mill-iktar serju. It-tnejn 5 sigħat wara li Xavier Balzan żvela li l-Ena Malta kienet tat kuntratt ġdid lil Trafigura, il-Prim Ministru kien mistoqsi x'għamel dwar dan, iżda wieġeb li lanqas biss kien konxju ta' dawn il-fatti. Ministru, Xavier Balzan dal-għodu għamel rimarka li l-kumpanija taż-żejt li qed jinxtara minn għandha għadu kif kien hemm kuntratt li ġie ffirmat il-ġimgħa li għaddiet. Inti ser tagħmel fuq din il-kwistjoni? Ma naf xejn fuq din wieħed jara l-fatti x'inhuma mbagħad wieħed jikkummenta. 24 siegħa wara, it-tlieta war nofsinhar, Lorenz Gonzi ddikjara li dak li kien qal Xavier Balzan kien kollu minnu. Waqt li kkonferma li Trafigura veru ingħatat dan il-kuntratt, żied li ma kien għadu għamel xejn fuq din il-kwistjoni. Trafigura l-bieraħ Ministru Fenech kien ukoll qiegħed fuq programm Close-Up jekk Ministerja żgħar, fil-fatt ikkonferma li sar dan id-deal ġifieri għal daxxarejn li ġejjin. Minix qed nikkontesta jekk ingħatax jew le, inkun naf il-proċedura. Fl-aħħar snin pajjiżna xtara b'1,000,000 euro kuljum f'żejt mingħand il-kumpanija Trafigura.